Ram Tumuluri, dak li kien direttur ta' Vital Global Healthcare ingħata 10.5 miljun euro wara li Stewards Healthcare kienet akkużatu bi frodi. Dan l-ammont ta' flus ingħata lil Tumuluri f'dil sigriet illi sar wara li weddet li jikxef provi mill-kuntratt fraudolenti ta' 3 sptarijiet fejn Tumuluri qal li se jiftaħ kawżi fil-qrati tal-Istati Uniti, ir-Renju Unit u anke Malta u kien lest jikxef kif kien sfurzat jitlaq mill-kumpanija permezz ta' teddid u intimidazzjoni min-naħa ta' Stewards. Ta' Stewards min-naħa tagħhom kienu wkoll qed jiġbru l-akkużi kontrih fejn akkużawh bi frodi li jinkludi rċivuti tal-vat falsifikati li laħqu l-valur ta' 50 miljun u li kienu se jiġu frodati mill-Kaxxa ta' Malta. Tumuluri huwa isem sinonimu ma' Vitals Global Healthcare u l-emails li jaċċessaw il-ġurnalisti ta' Times of Malta urew kif Tumuluri kien dar fuq l-ex Chief of Staff Keith Schembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi li indirizzhom bħala ħbib u qallhom li ma hemm l-ebda bażi biex jitilgħu l-qorti fuq dawn l-akkużi. Kien qalilhom ukoll li hu qatt ma kien favur il-beħ lil ta' Stewards madankollu kien qabel biex jintoġob ma' Schembri. Eventwalment dan l-email għadda wkoll għand Armin Ernst mingħand Shawkat Ali. Dan il-punt Keith Schembri kien jaf li Tumuluri qed jiffaċċja akkużi ta' użu ħażin ta' fondi pubbliċi biex Schembri flok jirrapporta dan kollu lill-pulizija biex jinvestigaw. Allegatament uża din l-informazzjoni għal gwadan personali tiegħu u Tumuluri ingħata din is-somma ta' miljuni biex kollox jinżamm mistur. Bħalissa għaddejjin proċeduri serji fl-Istati Uniti fil-konfront ta' Stewards. F'Malta wkoll għandna lil Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Keith Schembri li tpoġġew taħt akkuża u se jgħaddu ġuri brabta mal-frodi tal-isptarijiet. Dan fil-waqt li Roberta Bela għadu ma ġabx imqar ċentesmu wieħed lura mill-miljuni li nsterqu minn but il-poplu.